Il-flessibilità fil-ħin tax-xogħol għandha tkun in-norma mhux l-eċċezzjoni. Iddikjara dan il-Ministru għall-Affarijiet Ewropej u l-Ugwaljanza Helen Dalli meta indirizza diskussjoni pubblika b'rabta mal-Jum Internazzjonali tal-Mara, organizzata mill-MUSEC. Il-Ministru Helen Dalli qalet li l-flessibilità tista' tkun is-soluzzjoni biex inkomplu nindirizzaw it-telf tan-nisa mid-dinja tax-xogħol għaliex ikunu jistgħu jaħdmu mid-dar. Dan sabiex imbagħad jibdew id-diskussjonijiet biex il-ħaddiem ikollu dritt jieqaf u wieġeb emails marbuta max-xogħol tiegħu. Naħa l-oħra mbagħad irridu naraw illi ikun hemm kontroll fis-sens illi apparti li naraw li x-xogħol li qed isir, imma rridu naraw ukoll illi l-expectations ta' l-employers mbagħad ikunu tali illi dawn in-nies illi qegħdin jaħdmu f'ċertu ħinijiet ikun hemm ċertu regolamentazzjoni illi ma nippretendux illi f'ċertu ħinijiet inti se tieħu tweġiba pereżempju. Bil-Gvern diġà daħħal qatt ta' miżuri sabiex aktar nisa joħorġu jaħdmu servizz ta' Childcare b'xejn, is-servizz tal-Breakfast Club u s-saħħaħ is-servizz tal-Club 316. Dwar l-ugwaljanza s-sena li għaddiet il-Kummissjoni Nazzjonali għall Promozzjoni tal-Ugwaljanza tat Equality Mark lil 85 kumpanija li qegħdin iħaddmu prassi ugwali fost il-ħaddiema. Il-Ministru Helen Dalli ħabbret ukoll li ntlaħaq bil politiku fuq id-direttiva dwar il-bilanċ bejn il-ħajja privata u x-xogħol, bil-pass li jmissuha li jibda dijalogu soċjali fih dan il-Bord ta' Relazzjonijiet tax-xogħol. Għax aħna rridu n-nies li jaħdmu sabiex ikollhom għejxin tajjeb u għejxin komdu, però rridu naraw ukoll li jkollhom ħin ħieles ta' kwalità flimkien. U allura din id-direttiva satejn biex jintlaħaq aktar dan il-bilanċ bejn il-commitment tagħna lejn id-dinja tax-xogħol u l-commitment tagħna lejn il-familja li flimkien ikonna ħin ta' kwalità x'naqsmu flimkien. Il-Gvern diġà beda inċentiva l-ħaddiema sabiex iqattaw aktar ħin mal-eżiż tagħhom fosthom biż-żieda tal-ewwel jumejn leave kumpensa l festi pubbliċi li jaħdu fit-tmiem il-ġimgħa. Dan minbarra l-introduzzjoni ta' 5 tiem leave tal-paternità fis-settur pubbliku. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.